affarijiet ser intukom aktar varjetà, aktar kanzunetti u aktar ovvjament vuċijiet mill-isbaħ nsejħu issa. Tfajla grazzjuża, bleħen impeccabli. Eżatt. Nilqaw il-Corazon. Grazzi tal-introduzzjoni. Kif inti, Corazon? Qed nitla wara aħbar ta' somma fantastika, ġifieri forsi li tinkun tajba. Eżatt, bla dubju. Tista' tagħti appell tiegħek qabel tibda tkanta? L-appell tiegħi huwa verament li m'għandniex għalfejn nagħmlu ħafna appelli għax naf li l-Maltin huma ġenerużi. U allura ngħidulhom uru l-qalb illi soltu turu għaliex Kunu bħas-soltu u drajna kemm aħna ġenerużi, ġifieri dik il-ġenerożità ejja għal darb'oħra nagħtu lil ħaddieħor għaliex inti meta tagħti tirċievi ħafna lura f'sodisfazzjon nemmen. Proset Corazon, x'ħadd kantanna lejla? Ħaġa tal-aħħar, niftakar dejjem f'dak li kienet tgħid Madre Teresa u kienet tgħid fid-dinja ħadd qatt ma ftaqar bil-karità. Proset tassew. X'ħadd kantanna Corazon? Mela, ħankanta żewġ kanzunetti mir-repertorju tiegħi bil-Malti u nispera li jogħġbu lill-udjenza li għandna. M'għandix dubju. Għalikom Corazon. Grazzi. Fil-fatt l-ewwel kanzunetta hija waħda mill-ġodda li ġew inklużi fl-aħħar edizzjoni tal-album tiegħi hawn jien, jisimha Xelin u titkellem dwar relazzjoni sabiħa bejn xwejjaħ li jismu Giuseppe u bejn tifla ċkejkna, nispera li toġobkom. Nafu xwejjaħ fi ruxxan taraħ taħsbu Ingliż u staċċi bojot ibillhom fid-der u erba' xelini ċekċku fil-but tal-qmiż. Giuseppe bil-qeda fuq bank fil-pjazza għajnejh moħbijin taħt il-beretta tal-pizz jitkellem jgħajjatu lill-oħrajn ma jifhimx għax minn waħda mtarrax fi żmienu kien ma' servizz. Tifla ċkejkna ejja ftit ħdejja ngħidlek din storja tal-baħrin. Tifla ċkejkna ftit ħdejja taf għaliex ma bqajniex magħhom. Ejja u intik xelin. Giuseppe bil-qeda fuq bank fil-pjazza u għaddil tas-siġra bil-palju iraħ il-frisk. Minn fuq tal-bank sabu jmexxu l-pajjiż u ta' ftit kliem jitbissem ma jitkellimx wisq. Giuseppe bil-qeda fuq bank fil-pjazza ħdejjina kont nieqaf wara l-iskola kuljum. Jirsaq li jerfani u jpoġġini ħdejh u ommi tinkwieta tistaqsi fejn qiegħda nkun. Tifla ċkejkna ejja ftit ħdejja ngħidlek din storja ta' Katrin. Tifla ċkejkna ftit ħdejja taf li sal-aħħar konna għadna magħbubin. Ejja u intik xelin. Giuseppe bil-qeda fuq bank fil-pjazza nafu xwejjaħ fi ruxxan taraħ taħsbu Ingliż u staċċi bojot ibillhom fid-der u erba' xelini ċekċku fil-but tal-qmiż. Ju fost l-oħrajn fil-bank tal-pjazza rajtu li Giuseppe jitlewmu huma u diħlin minn dak il-ħar. Giuseppe ma rġajt rajtu qatt malin in-nos li stejjed sbieħ tal-baħrin tiegħu ta' Katrin. Dakinhar mort id-dar fil-ħin imma mingħajr xelin.
Grazzi, il-kanzunetta kien jisima Xelin u ovvjament il-Xelini madux jeżistu, maħna nafu li bil-qatra l-qatra tintera l-ġarra, jiġifieri b'kull sforz, b'kull ċentezmu li aħna nagħtu, nkunu qed nagħmlu fil-kollettiv kollha flimkien ħafna u ħafna ġid. Il-kanzunetta li jmiss li nixtieq nagħmel u nagħlaq biha hija kanzunetta li hija f'qalb ħafna minnkom għaliex titkellem dwar il-memorji fid-djar tan-nanni tagħna, jisimha fid-dar tan-nanna. Kif tidħol tabita aħmar twil tħossok tal-ġobarazz fl-intrata ssib kradenza kbira msakra bil-katnazz u fuqa gwarniċ maħdum bid-deb u l-iskultura u l-mara ta' ġufih tistħajjilha jirġa' mill-pittura fid-dar tan-nanna. Hemm xavinir tal-kewba motti b'dojler ir-rakmat u għad kbir ta' ritratti li fakruha fil-passat ta' meta laħqu tfal, meta hi qadet parrina, meta ommi qadet bridesmaid fit-tieġ tal-kuġina fid-dar tan-nanna. Selott antik motti bil-plastik borma d-dektek fuq in-nar print father clock li xiri dom tossu irijiet id-dar u tlet it-tfal jilabu nol jistabbew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jiduna it-sijiet. Fid-dar ħaġ raġel bit-turban fidu bozza tal-kamin u taħtu s-senduq font fejn isakru t-tfal imqarbin mal-ħajt hemm kurċifis li bħalu ma tantx issib meta tgħaddi minn qudiemu qis li trodlu s-salib fid-dar tan-nanna. Fil-ċina television żgħir minn dawk ta' bla kulur tixelu u titwi l-ħwejjeġ ta' ġol friskatur u jisa korazon issaħallik minn dak il-ktieb għaliex dal-waqt se jidlam ejja b'siġġu wara l-bib fid-dar tan-nanna. Selott antik motti bil-plastik borma d-dektek fuq in-nar print father clock li xiri dom tħossu irijiet id-dar u tlet it-tfal jilabu nol jistabbew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jiduna it-sijiet. Fid-dar tan-nanna. Selott antik motti bil-plastik borma d-dektek fuq in-nar print father clock li xiri dom tħossu irijiet id-dar u tlet it-tfal jilabu nol jistabbew fit-tellijiet li joħolqu il-portieri li jiduna it-sijiet mid-dar tan-nanna. Xtara sem l-aħwa kuntrattur u tella blok flettijiet armadi fuq l-ultramodernu b'ħafna komditajiet u dawk it-tlet it-tfal imqarbu wara l-portieri moħbin illum ifittxu fejn jilagħbu sta qed jaħbtu ma' xulxin. Grazzi. Grazzi. Grazzi kbira Corazon, grazzi Corazon.